Ir-riflessjoni tagħna llum, il-katakesi tagħna sejra tmur fuq San Franġisk għal darb'oħra. Illum se naqraw l-ewwel 4 tivrus minn dak li hu magħruf bħala t-Testament ta' San Franġisk t'Assisi, sejrin nikkummentawhom ftit, nirriflettu fuqhom naraw anke x'jistgħu jfissru fil-ħajja tagħna. Mela, l-ewwel 4 tivrus tat-Testament ta' San Franġisk jgħidilna hekk. Il-mulej tal-ili fra Franġisk, il-grazzja li nibda nagħmel penitenza. Hekk. Għaliex billi jien kont ngħix fid-dnub, id-dera tal-imġiddem kienet għalija wisq ta' min jistmerra. Iżda l-mulej innifsu mexxini f'nofshom u jiena urejt ħnina magħhom. U wara li dejt dmiri, dak li qabel der lil jumor inbidel għalija fi ħlewwa għar-ruħ u għall-ġisem. U mbagħad qatt ftit u ħriġt mid-dinja. L-ewwel ħaġa issir li nnutaw hija frażi li ta' spiss San Franġisk jinnuta u jitkellem dwarha fit-testament tiegħu, il-mulej tal-ili fra Franġisk. L-enfasi jeżisti l-ewwel kelma li Franġisku jagħtina fit-testament tiegħu, ġifieri lejn l-aħħar ta' ħajtu, huwa qiegħed jirrifletti fuq l-ħajja tiegħu il-mulej tal-ili. Hija xi ħaġa li ġejja minn Alla. Bażikament il-ħajja ta' Franġisku t'Assisi tkellimna mill-realtà tal-grazzja. Tkellimna mill-verità li l-affarijiet jiġu verament mingħand il-mulej fil-ħajja tagħna. Li l-awtur vera ta' ħajti mhuwiex jien. L-awtur vera ta' ħajti mhux id-destin. L-awtur vera ta' ħajti mhuwiex il-qawwa politika, ekonomika, il-kundizzjoni soċjali, ir-realtà ta' żwieġ, il-problemi, il-mart mhumiex dawk fil-verità li jmexxu l-ħajja tiegħi. Imma warajhom hemm lid ta' Alla li qed taħdem. Naraw li l-grazzja li Franġisku se jitkellem minnha bħala l-grazzja li rċieva l-penitenza u l-grazzja li anke ma jibqax jaħrab il-lebrus fil-ħajja tiegħu ma waqgħatx mis-sema, ma kienet immexxija fuq medda ta' xhur u snin igwidata minn ċirkustanzi storiċi, però Franġisku ma jaqafx fuq l-istorja imma jmur lil minnha u jara min hu dak li qed imexxi jigwida is-sens li qed jagħti l-istorja tal-ħajja tiegħu. U allura hekk Franġisku eżisti jistanka lilna jgħinna ħafna, jigwidana, jispirana. Inti ħin kollu tisħet l-istorja ta' ħajtek. Inti fl-istorja ta' ħajtek kemm hu faċli u diffiċli u impossibbli jew ċert mill-lid ta' Alla li qed hemmhekk wara traċedji umani, wara d-disappunti tiegħek, wara l-fallimenti tiegħek, wara l-mar tiegħek, kemm temmen illi l-mulej qiegħed hemmhekk u qed immexxi hu l-istorja tal-ħajja tiegħek kemm il-darba int tintelaq f'idejh. Il-mulej tal-ili fra Franġisk. U x'taħ il-mulej skont San Franġisk? L-ewwel ħaġa li jsir minnha. Il-grazzja li nibda nagħmel penitenza hekk. Mela, l-ewwel ħaġa eżistijej li tagħmel il-penitenza hija grazzja. Fis-sens li huwa don ta' Alla, fis-sens li hija sejħa ta' Alla. B'xi mod dan huwa eku wkoll tal-Vanġelu meta Ġesu, ma speċjali fil-Vanġelu ta' San Marki, ma mhux biss l-ewwel kelma li jgħidilna proprju indmu hemmnu fil-bxara tajba. Hija proprju din l-istedina li Ġesu qed jagħmlilna sabiex aħna nagħmlu l-penitenza li hija parti integrali mill-mixja tagħna ta' konverżjoni. F'dan is-sens hija grazzja għax once li hija sejħa tal-mulej, Ġesu lilna mhux jinfurmana dak li aħna għandna nagħmlu, però Ġesu jagħtina l-grazzja biex aħna nwettqu dak li hu jgħidilna biex nagħmlu. Bi kliem forsi iktar tekniku kif qalilna il-Papa Benedettu XVI waħda mill-enċikliċi tiegħu, il-kelma ta' Alla mhijiex informattiva, ġifieri mhix qed hemmhekk biex toqgħod tinfurmana x'għandna nagħmlu u x'm'għandniex nagħmlu, imma hija performattiva fis-sens li l-kelma ta' Alla twettaq fina hi għandha l-grazzja, hija kontenitur ta' grazzja, hija kanal ta' grazzja illi l-kelma li jgħidilna Ġesu fiha nfisha ħansibu l-qawwa tal-Ispirtu sabiex aħna nkunu nistgħu ngħixu dik il-kelma. Pereżempju, jekk il-mulej jgħidilna aħfru, mhux qed jinfurmana biex aħna naħfru, imma fil-kelma tiegħu li jgħidilna aħfru ikun qiegħed jagħtina l-istess qawwa tiegħu sabiex aħna naħfru. U allura eżisti dan l-istedina tal-Vanġelu għal penitenza għal konverżjoni naraw li fiha din il-grazzja, din il-qawwa illi sejra taħdem ġewwa fina biex jitwettaq dan kollu. Il-grazzja li Franġisku li jgħid illi irċieva li jagħmel penitenza. Nixtieq nifhmu daqsxejn din il-kelma penitenza anke għaliex
hija kelma li aħna nisimgħuha, pereżempju wieħed mill-messaġġi ewlenin tal-Madonna fid-diritt tagħha, illi tħeġġeġ dejjem mal-penitenza. Żgur li tibqa' stampata fil-moħħ tagħna, penitenza, penitenza, penitenza 3 darbiet. Il-messaġġ tal-Madonna lil Santa Bernadetta su Bruġo għal Lourdes. Il-messaġġ ta' Marija fid-diritt kollha tagħha sisti nagħmlu l-penitenza, ma il-penitenza xi tfisser eżatt? Il-penitenza sisti differenza bejn is-sawm, is-sagrifiċċju, l-penitenza. Ħafna drabi nistu waħda torbot moħra però mhux l-istess. Is-sawm nippreżentah b'dan il-mod dejjem jiena li s-sawma ideali hija ħobs u ilma l-erba' u l-ġimgħa kif kienu jsummu l-ewwel ħutna insara. Però imbagħad hemm dawk li huma s-sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju eżistijej huwa dik ir-realtà meta jiena niċċaħħad minn affarijiet li jogħġbuni li mhumiex neċessarjament affarijiet ta' ikel. Illi jiena nkun qed ninaqat mas-sagrifiċċju l-kbir ta' Kristu fuq is-salib li jiġġedded kuljum fl-Ewkaristija. Allura sagrifiċċju għandu dimensjoni qawwija ewkaristika. Li jiena qed niċċaħħad però biex ninata. Qed niċċaħħad minn xi ħaġa biex naqgħadha ma' Ġesu ħalli l-valur tagħha ikun dak li kien il-valur is-salib tal-mulejje għas-salvazzjoni tal-dinja. Allura jiena nista' niċċaħħad pereżempju minn affarijiet li jogħġbuni nara, pereżempju fejn fien, tiċċaħħad milli tara programm fuq it-television li jogħġbok, tiċċaħħad milli tara film li jogħġbok. Tiċċaħħad minn ċertu stil ta' ħwejjeġ li lilek jogħġbuk. Tiċċaħħad minn ċertu stil ta' divertiment leċitu tajjeb li lilek jogħġbok. Tiċċaħħad minn diskors li tuħu pjaċir toxa titkellem dwaru taraħ. Għal mument żgħar tiċċaħħad minn xi ħobbi li inti għandek. Nistgħu nagħmlu diversi minn dawn is-sagrifiċċji eżistijej żgħar li ma se jswonna xejn fil-ħajja tagħna, xejn ta' barra minn hawn. Il-ħut li mulej mbagħad jitlob minnhom sagrifiċċju vera kbir. Meta Alla stess jippermetti f'każijiet rari anke tbatija sabiex tiġi offruta b'mod partikolari anke bħala sagrifiċċju għall konverżjoni tad-dinja, bħalma jitlob pereżempju persuni li kom il-pjagi, bħalma kien Padre Piju. U persuni oħrajn illi sejħilhom sabiex jgħixu fl-istat ta' vittma fil-ħajja spiritwali tagħhom. Mela dak hu s-sagrifiċċju. Il-penitenza però hija din eżistijej. Il-penitenza għandha x'taqsam direttament mal dik illi il-Vanġelu bil-Grik isejħilha metanoia. Jiġifieri il-bidla tal-mentalità tal-moħħ u l-bidla radikali tal-qalb illi mbagħad twassal għal bidla radikali fl-emil. Mela hija l-bidla tal-moħħ. Il-mod kif taħseb, il-mod kif inti taraġuna. L-imbagħad tasal li tibdel l-qalb tiegħek, allura l-mod kif inti tħoss f'dawn iċ-ċirkustanzi, dak li inti ġarrab f'qalbek dawn iċ-ċirkustanzi. Għal bidla fil-emil tiegħek.